Ħanivvota favur il-budget ta' Gvern Laburista. Dan huwa kelma b'kelma dak li qalilna il-Ministru Silvio Xkembri. Vot illi jfisser li l-istess Xkembri se jivvota biex il-poplu Malti kompli jinstera il-miljuni minħabba l-kuntratt illi jagħmel il-Gvern Laburista għal bejħ ta' tl-esparijiet li għas-sena d-dieħla biss se jiswina 70 miljun euro. Taħajtla 70 miljun. Taqbel li ġveri li ħati vot favur, taqbel li jihdu dawn flus kollha minn but mis-serq tal-poplu Malti. Naklet donet is-serq qed tgħidu inti. Ma hekk ħareġ, saru ħafna veżu hekk ħareġ minnu. Naklet tgħidu inti nerġa' ngħidlek. Jiena għandi fiduċja li l-aqwa gvern li jista' jmexxi l-ekonomija u l-finanzi tal-pajjiż huwa Partit Laburista. Jien mhux qed insaqsik, taqbel xew li daw ħajħdu dawn il-flejjes kollha minn but il-poplu Malti insaqsik. Inti qed tistaqsi, qed nirrispondik. Jien għedlek li fejn jidħol deċiżjoni ta' kif jitmexxew il-finanzi ta' pajjiżna, żgur mhux ħanieħdu elezzjonijiet mill-Partit Nazzjonalista. Għalhekk iva ħanivvota favur il-budget ta' Gvern Laburista. Vot favur das-serq ġifieri. Ħanivvota favur. Ejġana saqsejna lill-Ministru biex jgħidilna jekk hu se jivvota favur dan is-serq. Silvio Xkembri konferma li tkun qed jiddefendi permezz tal-vot tiegħu dan id-dil skandaluż. Domanda sempliċi li ħadd tivvota favur li l-poplu Malti jkompli jinsteraq dal-flejjes kollha u xek. Jien ħanivvota favur il-budget kollu ta' Gvern Laburista. Irrispondejtek. Jekk wieħed analizza ftit dan is-serq mid-dil tal-isptarijiet jinnota li l-poplu Malti qed jinsteraq kważi 6 miljun euro fix-xahar. Iktar minn miljun euro kull ġimgħa, jew 190,000 euro kull jum. Kollha minn but il-Maltin u l-Ewċin kollha. Flus illi setgħu ntefqu f'affarijiet ħafna iktar bżonjużi. Intant, staqsejna wkoll il Silvio Xkembri jekk jaħsibx li l-Ministru Byron Camilleri għandu xer fir responsabilità ta' dak li seħħ fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, fejn għal Xkembri Byron Camilleri qed imexxi tajjeb ħafna. Ministru Byron Camilleri għandu fir responsabilità dak li tiseħħ fil-ħabs? Jien għandi fiduċja sħiħa fil-Ministru Byron Camilleri huwa Ministru li qed imexxi tajjeb ħafna. Il-ġimgħa li għaddiet seħħ każ ieħor xokkanti fil-ħabs ta' Kordin fejn priġunier ieħor instab mejjed l-14 mewta fil-ħabs f'dawn l-aħħar 3 snin. Il-Partit Nazzjonalista bħal ħafna oħrajn qed jinsisti li Byron Camilleri għandu jġorr ir-responsabilità politika għal dak kollu li qed iseħħ fil-faċilità korrettiva ta' Kordin.